ħafna jaħsbu li l-smart homes ixi ħaġa riċenti, pero din it-teknoloġija ilha tiżviluppa għal bosta snin. U ħafna storiċi ta' teknoloġija jħarsu lejn Nikola Tesla bħala l-missier ta' din it-teknoloġija. Dan għaliex kienu li ħareġ remote control ta' Giugarell fl-1898. Hemm kien il-bidu tat-teknoloġija tal-automation. Imbagħad nagħmlu fast forward għall-1940 fejn ġie vvintat l-Electrical Digital Computer u baqa' jiżviluppa brata maġla sas-sittinijiet. Fl-1966 Jim Sutherland krea EKO4 li kienet l-ewwel sistema awtomatizzata li kienet tikkontrolla t-temperaturi. Kienet ukoll tikkontrolla appliances u zaħansitra kienet iżhom akkont tal-lista ta' shopping, riċetti u anke noti għall-familja. Ftit snin wara bdiet ukoll tiżviluppa l-ARPANET li jiġi l-predeċessur tal-internet fejn kollox beda jiġi konness. Fl-1975 ġi żviluppat ukoll l-X10 fejn Lacey's Smart Appliances u anke d-dawl tad-dar seta' jiġi kontrollat b'mod awtomatiku. Is-snin 80 raw qabża kbira fejn żdiedu aktar id-devices li jaħdmu b'mod awtomatiku u anke t-teknoloġija bdiet torħos u kien propju fl-1984 li bdejna nsejħu din it-teknoloġija bħala smart. Fid-disajnijiet kreaw toaster li tista' tiġi konnessa u kontrollata mill-internet. Hemm beda l-Internet of Things li jiġifieri li diversi affarijiet setgħu jiġu mħadma permezz tal-internet. Il-Microsoft ħarġu wkoll bl-ewwel verżjoni tagħhom ta' smart home fejn antiċipaw ħafna mit-teknoloġija li tintuża llum bħal sistemi ta' sigurtà smart, kontroll tal-ambjent tad-dar, smart locks u kontroll tad-dawl. Mis-sena 2000 sal-lum il-ġurnata, is-sistemi baqgħu jevolvu u jorħsu sakemm imbagħad l-Amazon fl-2014 ħareġ bis-sistema tal-Amazon Echo li imbagħad żviluppat fl-Alexa li saret komuni ferm. Għalhekk, aktar ma jorħsu dawn is-sistemi, aktar konsumaturi jiddeċiedu li jinvestu u għalhekk il-produtturi ta' din it-teknoloġija dejjem iżidu u jiżviluppaw. Min jaf fejn se mmorru fl-10 snin li ġejjin.